Il presidente della Commissione europea, Jean-Claude Juncker, li feta l'European Development Days fi Bruxelles, għalli ma jistaxi kunem svilup sostenibli jekk nofs il-popolazzjoni ta' dinja tibqalura. Appella l-partecipazzjoni ugwali anke fi ruoli għan-nisa. L-ugwaljanza mhijiex kunċett li teqret jew tgħawweġ id-differenza bejn il-mara u r-raġel, imma huwa kunċett li għandu iġibhom it-tnejn flimkien biex jinħolu ambjent fejn kulħadd jista' jsarraf f'realtà l-aspirazzjonijiet tiegħu. Fl-Unjoni Ewropea, skont ċifri tal-Istitut Ewropew għall-Indiċi dwar l-ugwaljanza bejn il-ġeneri, joħroġ illi l-parteċipazzjoni ekonomika tan-nisa niżlet l-isfel fi 12 pajjiż. Id-differenza fil-pagi bejn nisa u l-irġiel huwa suġġett ta' importanza kbira u nagħtaf attenzjoni minħabba l-fatt li jinstab li n-nisa fl-Unjoni Ewropea jridu jiżdiedu 19% fil-pagi tagħhom biex jiġu daqs l-irġiel. Il-President Kolejro Preka qalet kif strateġija effettiva f'Malta li ħalliet riżultati tajba kienet l-introduzzjoni ta' servizz b'xejn ta' Child Care Centers li 5 snin mindu beda jikkontribwixxi għal żieda ta' 6% fil-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol. Intant id-diskussjoni fil-European Development Days daret ukoll fuq l-ħtieġa li l-bniet tfajlitu nisa ma jkunux esposti għal violenza. L-Unjoni Ewropea u l-ġnus Magħquda inaqdu f'sinerġija issa fuq inizjattiva mill-aktar importanti jisima Spotlight. Però minnaħa tagħna Malta semmejt twaqqif tal-osservatorju dwar il-femiċidju bejn kollaborazzjoni bejn minn pajjiżi propju fl-Università ta' Malta li qed ikun immexxi minn Dr. Marcel Innaudi. Jiena appellajt biex anke l-Unjoni Ewropea tagħti l-għajnuna ħalli dan l-osservatorju jkompli jikber u jespandi matul fl-Ewropa kollha. Il-European Development Days qed jitlaqa' fl-isfond ta' sfidi li għadhom mhux meluba bħal dawk indikati mill-Eurostat li juru kif għalkemm in-nisa ikomplu jiksbu l-kwalifiki dan mhux dejjem ikun rifless bl-istess pass fl-opportunitajiet li jingħataw biex jimxu l-qudiem fil-karriri tagħhom.